Kien il-mexxej Laburista Joseph Muscat li ħatar lil Joe Cordina bħala amministratur finanzjarju tal-Malta Labour Party. Qabel ma laħaq lider Muscat dan ir-rwol kien jintela minn persuna li kienet tiġi eletta b'mod demokratiku. Iżda meta Muscat ħaf idejh il-kontroll tal-partit saret emenda fl-istatut biex illum l-amministratur finanzjarju jiġi maħtur b'mod dirett mill-amministrazzjoni tal-Labour immexxija minnu. Fil-fatt, Joe Cordina nħatar f'din il-kariga minn Muscat fl-2010 u ġie konfermat fl-2012. Għalhekk Joseph Muscat huwa responsabbli direttament għal din l-għażla li jagħmel hu. Skont l-istatut li għandkom ukoll fil-pendrive l-istatut fejn huwa relatat il-ħatra ta' dak li huwa l-amministratur finanzjarju jitkellem b'mod ċar l-amministratur finanzjarju mhux persuna eletta imma huwa maħtur, mażul, handpicked. Joe Cordina rriżenja minn amministratur finanzjarju tal-Labour nhar il-ħamis, ftit minuti biss wara li ġie żvelat li hu kien direttur tal-kumpanija Intershore li kienet responsabbli kompletament minn Icon Limited li allegatament kienet qed tirċievi l-commissions mingħand il-kumpanija taż-żejt Trafigura. Fid-dawl ta' dan f'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Tonio Fenek fisem il-Partit Nazzjonalista għamel numru ta' mistoqsijiet lil Muscat u lil poplu Malti kollu qed jistenna tweġiba għalihom. Għaliex Muscat ħatar propju lil Joe Cordina bħala amministratur finanzjarju tal-Partit Laburista? Kien jafu qabel jekk iva fejn u kif kien jafu? Muscat qatt tagħmel xi xogħol jew business ma' Joe Cordina? Qatt kellu xi uffiċċju ma' Joe Cordina? Muscat qatt ta' pariri flimkien ma' Cordina lil persuni li jridu jinvestu flushom barra minn Malta. Dan l-istazzjon diġà bagħad dawn il-mistoqsijiet lil Joseph Muscat u staqsih ukoll jekk qatt ħadem mill-uffiċċju ta' Joe Cordina. Batna wkoll sensiela ta' mistoqsijiet lil Joe Cordina brabta mal-mistoqsijiet li għamel il-Partit Nazzjonalista fil-konferenza tal-aħbarijiet. Fosthom jekk qatt laqqa lil Muscat fl-uffiċċju tiegħu ma' persuni biex itihom il-pariri kif joħorġu l-flus barra l-pajjiż u jekk ta' dan ix-xogħol ħarġux irċevuti u tħallset il-vett. Ma jistax Joseph Muscat jibqa' jinħeba wara il-press conferences li jagħmlu kelliema oħrajn minflok imur fuq il-punt u jirrispondi għaliex ħatar lil Joe Cordina, għaliex ħatar propju lilu u mhux il-ħaddieħor. Tonio Fenek saħaq li issa li għandu dawn il-mistoqsijiet qudiemu, Muscat ma jistax jibqa' jinħeba wara numru ta' esponenti laburisti li jibgħat lilhom jindirizzaw il-konferenzi tal-aħbarijiet brabta ma' dan l-iskandlu. Inna 4 ġimgħat li il-Partit Laburista jipprova b'xi mod jimplika f'dan il-każ lill-Partit Nazzjonalista jew xi Ministru. Kollox pruvaw jagħmlu. Jgħidu li qed jagħmlu kampanja pożittiva, ir-realtà tal-kampanja mi pożittiva xejn. Hija kampanja ta' tfih it-tajn li nippruvaw naraw kif inġebdu u nifrejmjaw illi xi ħadd mill-Partit Nazzjonalista b'xi mod irridu ninvolvuh f'dan il-każ. Issa joħroġ biċ-ċar illi mhux hekk. Il-Ministru Tonio Fenek kompla jispjegaw wkoll il-frame-up li prova u qed jipprova jagħmel il-Labour Party fuq il-Partit Nazzjonalista. Min kliem George Farrugia nnifsu u min kliem il-Kummissarju tal-Pulizija nnifsu qatt ma ntqal li jiena irċevejt rigal minn George Farrugia. U din kienet l-akkuża il-frame-up tal-Labour Party. Il-Partit Nazzjonalista ta' wkoll il-ġurnalisti l-invoices kollha aktar minn 100 li ġew preżentati fil-qorti fil-kawża mill-Power Plan kontra Icon. Il-Ministru Fenek spjega kif ir-rapport dwar dan il-każ tissemma ċifra ta' aktar minn $8 miljun u nofs. Jekk hemm partit li huwa involut huwa il-Partit Laburista tramite l-amministratur finanzjarju tagħhom Joe Cordina li ntażel mill-kap tal-Oppożizzjoni. Matthew Bonnet għal Net News mid-Dar Ċentrali.